Nhar il-ġimgħa f'Londra ġie fi tmiemu l-ikbar summit globali maħsub biex jeqret il-vjolenza sesswali waqt il-konflitti. Is-summit organizzat mill-Gvern Ingliż li kien mifrux fuq 4 ijiem tmexxa mis-Segretarju għall-Affarijiet Barranin Ingliż William Hague u l-istilla ta' Hollywood Angelina Jolie. Għal dan is-summit Malta kienet rappreżentata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għad-Dialogu Soċjali u l-Libertajiet Ċivili, id-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg. Dan l-istazzjon ħal-kummenti ta' Claudette Buttigieg dwar l-esperjenza tagħha f'dan is-summit. Malli tibda hemmhekk tiltaqa' ma' nies differenti tirrealizza s-suġġett kemm huwa tqil bħala suġġett u l-kobor anka tan-nies li attendew biex insemmi biss ikkonkluda dan is-summit. Ovvjament William Hague fetħu u minħabba li hu kienet imexxih flimkien ma' Angelina Jolie. Però John F. Kerry ta' diskors li huwa verament ta' statesman kbir Amerikan. L-iktar affarijiet li tħanna fihom li jiena ħassejt kienu li missewna ħafna hija meta tiltaqa' ma' vittmi ta' vjolenza sesswali fil-konflitt. Claudette Buttigieg tispjega wkoll kif dan is-suġġett jista' jkollu rabta ma' Malta. Jiġu f'Malta immigranti uħud minnhom huma vittmi ta' stupru f'post fejn kien hemm il-gwerra. Anka jekk mhux gwerra bejn pajjiż u ieħor, anka konflitti interni. Sfortunatament il-vjolenza sesswali tintuża bħala arma biex persuna tiġi umiljata. Skont l-Aġenzija tat Tfal tan-Nazzjonijiet Uniti l-UNICEF aktar minn 150 miljun tifla adolescenti u 73 miljun tifel jesperjenzaw vjolenza sesswali kull sena. Tfal f'pajjiżi fejn hemm konflitti huma l-iktar vulnerabbli għax il-vjolenza sesswali u l-istupru jintużaw bħala arma tal-gwerra. Imma xi ħaġa xokkanti hi li ftit biss minn dawk li wettqu dawn l-atti jitresqu quddiem il-liġi. Matul is-sentejn minn meta William Hague u Angelina Jolie inawguraw din il-kampanja madwar 141 pajjiż ħarġu jappoġġjaw id-dikjarazzjoni ta' impenn lejn it-tmiem tal-vjolenza sesswali waqt il-gwerer. Angelina Jolie hija wkoll mibgħut speċjali tal-Kummissarju tan-Nazzjonijiet Uniti għar-Refuġjati u ħadmet diversi films fuq dan is-suġġett, fosthom In the Land of Blood and Honey, ambjentat fi żmien il-gwerra fil-Balkani.